B'investiment ta' 50,000 euro permezz ta' skema ta' kollaborazzjoni bejn id-Direttorat tar-Restawr mad-Direttorat tal-Gvern Lokali, il-Knisja ta' Santa Katerina fl-Imqabba għaddejja minn proċess ta' restawr biex din il-ġewra f'nofs ir-raħal tmur lura għall-glorja tagħha. Il-perit tal-proġett Daphne Fenech spjegat li dan il-proġett beda lejn l-aħħar tas-sena 2020 u mistennija titlesta sas-sajf li ġej. Il-kostruzzjoni tagħha hija kemm xejn differenti minn knejjes oħra fil-waqt li għandha portiku li huwa elaboratu li jtik dik l-idea tal-barokk. Il-bqija bħala configuration il-knisja hija pjuttost sempliċi. Bħala ġebla tinstab fi stat tajjeb ħafna u nistgħu ngħidu li bħala xogħol m'għandux għalfejn joħodilna ħafna tul ta' żmien fil-fatt qed nittamaw illi sas-sajf għandha tkun lesta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Kultura Jose Herrera stqar li l-Gvern għandu l-obbligu li joffri dawn l-iskemi biex sit ta' preġju bħal din il-Knisja jkunu jistgħu jiġu restawrati. Il-Gvern ċentrali għandu obbligu illi jgħin u jissostni l-Kunsilli b'skemi finanzjarji u anki bajnuna mill-dipartimenti tiegħu. Ma din hija skema ħelwa, din hija skema ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern ċentrali u l-Kunsill. Aħna nipprovdu il-manodopera Restoration Unit, aħna niprovdu l-flus 50,000 euro u l-Kunsill jażelu liema proġett irid jagħmel. Is-Sindku Imqabbi Omar Farrugia enfasizza li huwa dmir tagħna biex nippreservaw wirt artna biex inkunu nistgħu ngawdu minnu fis-snin li ġejjin. Għas-sitt sena konsekuttiva l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali reġa' ħareġ skema ta' restawr fejn il-Kunsilli Lokali huma eliġibbli japplikaw sa 12 ta' Frar.